Tiżdied kriżi oħra fis-settur tas-saħħa dan kif it-tama li ssir espansjoni tal-emerġenza tal-Isptar Mater Dei flimkien mal-wards għall-kura tas-saħħa mentali fix-xhur li ġejjin reġgħu spiċċaw fix-xejn. Rapporti mit Times of Malta indikaw li tender li jiswa 80 miljun euro sabiex issir espansjoni tad-Dipartiment tal-Emerġenza ġie kkanċellat fix-xahar ta' Lulju wara li l-unika kumpanija li applikat għal dan it-tender kienet iddikjarata li se tiġi tiswa ammonti sostanzjali ta' flus. CEBB Projects kienet l-unika applikazzjoni li daħlet u li xeħdet offerta ta' 135.7 miljun euro sabiex tespandi d-Dipartiment tal-Emerġenza u anke l-ftuħ ta' ward illi se tospita każijiet ta' saħħa mentali. Kien propju għalhekk illi din l-offerta ma ntlaqetx għaliex tiswa 70% aktar mill-budget tal-Gvern u għalhekk ġiet iddikjarata li ekonomikament ma tagħmilx sens. Minkejja dawn l-iżviluppi li seħħu f'Lulju, Roberta Bela ħabbar illi l-Gvern kien se jkun qed jippubblika tender għax-xogħlijiet ta' Mater Dei. Dan mingħajr ma spjega li dan it-tender li ġie pubblika f'Diċembru kien ikkanċellat. Intant il-kumpanija CEBB Projects flimkien ma' C Installations Limited u Bonnici Group daħlu għat-tender flimkien. Il-kumpaniji issa jappellaw id-deċiżjoni tal-Gvern mal-bord li jeżamina l-kuntratti pubbliċi.